Anzjana marida ta' 68 sena tirrakkonta ma' One News kif il-patri li mar biex iqarbina qabatu telaq il-barra meta qantlu li se tivvota favur id-divorzju. Is-soltu jqarbinni nhar ta' ġimgħa għax jiena ftit li xejn noħroġ. Għattu ħanqer f'daqqa waħda, ma nafx kif fuq il-da fuq id-divorzju. U f'daqqa waħda rambaċċeta u għamsalt miħdejja sada taf kemm hu twajjeb. Għalla għasek kont naħsbu, għamsalt. Mar serbi b'taba għalli meta tbiddel femtek, batalija. L-anzjana qalet kemm ħassitha dispjaċuta meta l-patri għajjat magħha u telaq il-barra. Ġurnata nibki u d-dwejja akbar li kelli għadni sissa. L-anzjana qalet li dan ma kienx l-uniku każ ta' fejn xi ħadd mill-Knisja ipprova jinfluwenza lil familja tagħha dwar kif għandhom jivvutaw. Fil-għaxija l-ħa is-sibt marret irrid tiflan ieħor. Għalt li qabel tax qalli ma, tax qalli. Alla, għarra ma tmux tivvota, ivata, alla le vota. L-anzjana qalet li tnejn filgħodu ċempli l-kappillan tal-parroċċa tagħha u qalilha li se jqarbinaw. Il-ġurnal L-Orizzont irrapporta li meta kkuntattja lill-parroċċa, il-kappillan beda jwieġeb li mhux veru. One News prova jieħu reazzjoni tal-Kurja dwar dan il-każ iżda bqajna mingħajr risposta.